Biex ikollna l-ikel fuq il-mejda kuljum jeħtieġ li pajjiżna jipproduċi ħaxix, frott u laħam. Dan ma jistax iseħħ jekk il-bidwi ma jkollux l-appoġġ tal-pajjiż u l-bidwi jispiċċa bla raba x'jaħdem. Sostnew dan il-kellim tal-Partit Nazzjonalista Peter Raġus u l-kandidat għall-elezzjoni ġenerali Clifford Zara Fenech fl-laqgħa li kellhom fiż-Żejtun ma' bidwi affettwat mis-sentenzi tal-qorti. Jean Paul Fenech spjega li bħalissa hemm 40 bidwi li qegħdin il-qorti bir-riskju li jiġu mkeċċija mir-raba tagħhom fuq biela ma' proprjetarji privati. Huwa qal ukoll li bdiewa sħabu jafu bexieren ta' bdiewa oħrajn li se jispiċċaw fl-istess sitwazzjoni fix-xhur li ġejjin u fil-preżent jinsabu f'negozjati mas-sidien tal-artijiet. Il-prezz tal-qbiela li qed jiġi propost wara s-sentenzi tal-qorti qed ikun skont il-prezz tas-suq li huwa affettwat mid-domanda għal art għal skopijiet ta' passatempi, bir-riżultat li l-prezz tas-suq qed jogħla tant ma jibqax possibbli li l-bidwi jixtri l-art. Kif tafu għawmal tal-art hija problema kbira, speċjalment tal-bdiewa, speċjalment għalina żgħażagħ li għadna tinsibu saqajna f'da s-settur, aħseb wara li jiġu jieħdulek l-art tiegħek li tittaħdem u taqla l-għexin tiegħek minnha. Problema li naħseb il-gvern għandu jirsista kemm jista' jkun fuqha biex kull min ittieħditlu l-art għalija naħossa inġusta għandu isib wins mill-gvern biex ikollu fejn jibqa' jaħdem. Peter Raġus u Clifford Zara Fenech qalu li hemm possibilità li jgħinu l-bdiewa jakkwistaw ir-raba tagħhom permezz ta' intervent meqjus li jsostni l-bdiewa mkeċċija mir-raba kif ukoll bdiewa żgħażagħ li jidħlu fis-settur. Dan irid isir skont il-qafas tal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea. Jekk ma jkollniex min jaħdem ir-raba, jekk ma jkollniex il-bdiewa li jipproduċu ħaxix, frott, laħam, se nispiċċaw f'sitwazzjoni fejn pajjiżna ma jkollux sigurtà tal-ikel. L-ikel li niklu kuljum ma jistax jiġi kollu importat għax pajjiżna jispiċċa vulnerabbli. Hija responsabilità tagħna li niżguraw li l-qasam agrikolu jibqa' għaddej minn ġenerazzjoni għall-oħra. Iż-żgħażagħ li jixtiequ jidħlu f'dan il-messier għandhom isibu l-għajnuna iżda fl-aħħar mill-aħħar is-sigurtà sabiex huma jkomplu għaddejjin bix-xogħol tagħhom. Fid-dawl ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista se jkun qed iniedi konsultazzjoni urġenti mal-għaqdiet tal-bdiewa u l-bdiewa individwali. Wara li jsir studju dettaljat tal-qafas tal-liġijiet Ewropej, il-partit se jressaq proposti li indirizzaw din l-isfida.